Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Inselmilkom. Fil-programm dal-lum għanna żewġ mistednin ġodda u kitaristi wkoll biex xejn jiġi l-ħin tal-għana dawna jikkumpanjawhom. Għanna Giuseppe Meli ta' Sika u l-Franz Kassar il-Bloq. Ġus, merba l-ewwel ħaġa. Inti naħseb wieħed mill xi ħanna li baqgħanna. Sewa qed ngħid qed nikdeb. Għaddej żmien, dieħel. Sewa. Jiġifieri inti u ċikku naħseb li xi ħnej. Sewa qed ngħid? Ċikku de Ġorġa? ċikku mbagħad hemm kalora kbar minn Sewa. Jienu Galja. Tajjeb. Kemm ilek ta' nisa? Ili sana l-40. Jiġifieri mela bdejt ilek mill-samija. Qabel kont nanni wkoll qabel il-gwerra jiġifieri. Ma mbagħad minn 17 sa 25. Bat ħajja oħra insomma. Tajba żgur kienet. Aħjar mill-għana kienet. Mela, ma kif kien l-ewwel darba li bdejt tanni? Nibdew, kemm kellek żmien ħaġa bdejt tanni? Qabel jiġifieri, qabel li waqaft. Kell qisu 10 snin. Isma'. Konna kunu fuq il-qija. Tajjeb di. Ej daqsxi waħda s-semmija tagħna, ma ninsewx il-bħalissa anke qed Il-qija tkun il-qija jiġifieri ħaġa li konna biex nidirsu l-qamħ. Immaġina li inti qed jisimek xi ħadd li ma jaf xejn assolutament. Qed jisimgħu ħafna nies mill-Awstralja wkoll fil-programm u allura importanti li tfissilhom x'jiġifieri qija. Ejdilhom. Il-qija tkun ġifieri fej konna niġbru x-xejr u l-qamħ. Sewa. Tkun dawra tonda. Sewa. Konna nimbaltuha bil-romblu dik. Sewa. Tiġi qisha konkos, il-ħamrija. Mbagħad nitfgħu il-qattijiet tal-tiben u x-xejr, insomma, fuq din id-dawra. Sewa. U mbagħad konna ntellew il-bejjem iduru fuqha. Il-bejjem kienu jkunu? Aħna kellna żiemel u ħmar. Mara dik iżm dik il-ħabta. U t-tfal jaqbżu insomma, ħuti u kuġini u ġirien taħdejna. U kan ntafaw hemm mbagħad flaxija fid-dawl ta' qamar fuq dat-tiben midrus. U t-tfal nannu kollha. Mhux kontu tagħna. Kuna ntaqgħu 4 Spiritu pronti. 6. Nħawdu insomma ta' tfal li konna hu. Ma kien hemm ġifieri dik il-ħabta kien hemm it-siju ta' Zebuġi jiġi. Da Dalijani, ta' Ellul. Taf x'ismu? Ta' Giuseppe Ellul. Iva. It-siju tiegħu kien janni miegħi. Sewa. Għadu ħajja. Tajjeb. Joqgħod lej ħark il-kop. Taf x'ismu? Zarjen. Zarjen Ellul. Tajjeb. Kien tampari wkoll. Tajjeb. U kien hemm dawk ta' qasa. Sewa. Kien dilettanti jiġifieri kien hemm xi 4 dilettanti. Tiftakar jisimhom? Kellhom ħanut Albert Haune fil-gwerra. Kont immunnani hemm wieħed minnhom kien hemm Giuseppe. Kien il-Prejem. U kien hemm ieħor Carmenu, jiġi ħolusi tal-ħanut. Kienu ngħidu l-Sarret. Kienu prim tajjeb dik il-ħabta. Ejju, konna nitaqgħu hemmhekk dal-ħanut, kelli qisu dak iż-żmien kelli xi 12 sena. 13. U anke l-Bormiża konna nannu jiena u da Giuseppe qasa. Jiġi tziju ta' musea. Ġemantila. Inti, meta ngħidu bdejt tanni, ma minn bdejt tanni bħala nejma da qed issemmi ma' tziju ta' Giuseppe Ellul, dak l-ewwel wieħed. Dak l-ewwel wieħed. Sewa. U kien jiġi wieħed, kien soldat. Jieħdu kolaċ. X'kien jismu taf? Qatt ma smajt bih danin. Fil-42. Ma x'kien jismu? Ma tafx. Kolaċ konna nsibuh. Min fejn kien? Aktarx mill-Ħamrun. Sewa. Ma naf li kien soldat. U kien jiġu anka sewet, jisimgħuna nannu fil-gwerra. Tal-soldati. Tal-bażutu? Ejja, u dak peress da Giuseppe qasal semmejtlek. Kien itallani via Marsa. Kien hemm ħanut ngħidu tal-Geremejx. Iva.
fil-42, konna nitilaw bil-pass sindoqqu mill-bet ġdida għal-Vija Marsa, konna nkunu għajjek, kien missieri għalli għafirlu. Missieri kukul kien janni? Kien kumpanja missieri. Kitarra. Kitarra. X'kien jismu missier? George. Kien dilettant u anka ħutu. U intom minn fejn intom propja? Missieri propja dawk Riema. Mbagħad insomma jintrabbejt il-bet ġdida għal-Marsa, għal-Bertan. Ejwa, konna nitilgħu għand il-Geramejx u konna xejn ta' tifel kelli 12 sena għatin. Però kien ġafija, kont inħobba minn xkuniti l-għana jien. Għax niftakar kien ikun nieżel ċertu għad minn ħarta xiel jgħidu l-xmetta, Leli, Maluel, Semenza, Merċi għadak, kim għalli Merċi għadak. U l-ewwel għana l-Borniza l-ismat tiegħu. Mela kien jgħana l-Borniza? Il-laħwa kemm kien ħelu, kien ikun nieżel jimla l-petrolju dak fil-35 għar kamilu qabel il-gwerra. Kelli dawk 6 snin jingħat. U il-missier kont ngħidlu kemm jgħanni sabiħ da raġel jien. Kien jgħidlu dak ix-xmetta dak għamel id-diski kien jagħmel li. Missier konna nkunu kellna raba hemmhekk aħna fejn fil-dan press illum. Hemmhekk kien raba fidejna. Dak iż-żmien fil-35. Anka qabel ġifieri x'jiena kif jgħidu kien ġiġaber raba missieri meta kelli dawk is-6 snin. Hemmhekk kien raba kollu mill-Fildan Press sal-Baċir. Kollu tagħkom. Kollu kellna parti minnu aħna. Kellna xi 16 tomna. Ejwa, kont nisimgħu nieżel daxmetta kien ikun sejri mill-petrolju. Għax hu kien ibih il-petrolju? Kien ibih il-petrolju, kien imur jimla minn fejjem tal-bejken. Għaluli li bil-bala kien. Sewa għaluli? Għaluli li bil-bala kien. Naf li kien ikun bil-karettun u suq fuq is-salib u jgħanni la Bormiza waħdu. Ma kien ikun ħellu ta' iġenninni kien kelli xi 6 snin jien. Il-missier kon ngħidlu kemm jgħanni ħellu da raġel. Ejja, u meta insomma bdejt nikber mbagħad kien qisu fil-48. Wara l-gwerra mela. Żgur, mbagħad wara l-gwerra kien jiġi ninu karmla tal-ħaxix. Kellu ħninu jdoq. U kien darba minnhom ġie fil-Vitorja f'xi l-4 ta' filgħodu. Qed jgħannu fej Albertown fej kien joqgħod missier Musea. Għax kien insomma biex kienu ħarġu jgħannu hemmhekk fej l-bib tiegħu. Fil-1948. U kien oġobni wkoll dak armnu. Kien qed jgħannimu waħda jisimha Dolor, Żejtun. Iktar min kien jgħidula, għax ġieli isma' l-bija. Insomma, ma ġara xejn. Dolor ta' Ujja. Tebżax. Nsejt il-laqam kienu jgħidula. Tebżax. Ejwa, u kien jiġi xmun miegħu, ċertu xmun miż-Żejtun ukoll. Ta' min jgħidulu dak? Ma nafx. Xmun kien watchman il-ġibjun ħana u t-lejn u wara ħalluqa hekk. Kien watchman hekk. Pero dak arm żurija kien. U kif smajtu hekk kienu xi l-4 ta' filgħodu, kont niftakar kont sejjer bit-trakk għall-venda tal-patata biex nitfa' trakk għall-venda. U flok il-venda qatt nismagħhom jagħmlu. U laħaq sebaħ. Għax kont inħobba minn xkuniti ġifieri. Għanidu kelma ma' Franz issa. Franz, inti kemm għandek żmien? Jiena għandi 53 sena l-hawn. U kemm ilek tanni? Jiena ta' 13 sena. Ġifieri 40 sena għandek tanni? Ta' 13 sena kont immur l-iskola u kont noqgħod nistennew nitfal ġej bil-basket wara dari, kont nagħmlu wara dari. Ġifieri fejn twelidt allura? Santa Vendra. U kienu jgħidu ġej il-bloq, iż-żgħir, ġej il-bloq. Kienu jistennewhom qabbilla waħda, jew kont qed nqabbillhom biex il-basket iġibuh nadif, l-serju bduh, tifhem, jiġu mal-ħin, dejjem qabilhom dak it-taqbil u kien ikun ġifieri taqbil eżatt. Bis-sens. Bis-sens. Imbagħad ġifieri beda jgħaddi żmien, bdejna nagħmlu il-fart nilagħbu daw il-boċċi u kont minn dejjem kont inqabbililek, insomma, nqabbililhom insomma, u konna nilagħbu ma kien ċertu wieħed ngħidulu l-lupeb bil-ħanut.
konna naqbdu biċċani għama ta' tfalli, konna noqdu sejrin tlint, tabar sekreterra, u għallu ġiġani għed wizmin di għal il-ġewa. U għed nikbar insomma. Mbaħt meta kelli 16 sena kont imur mazziju Ġorġillu mal-lef fil-lumejjet, għand Lucy, il-belt il-ġdida, għand Karm il-Marsa, għand Menu ta' Zejtun, u kont nġrimijaw kellu Fanfort minn daw l-antiki. Insomma. U bdejt dejjemek. Bat, insomma, danna lejn 22 sena. Meta ħiġt l-ewwel darba ta' għannimma? Meta ħiġt l-ewwel darba, jien mis-75 inni għanni mal-kiterjek għanna jidher klassi. Ġifieri. Mbagħad meta kellet 22 sena tħajjart arrast l-imsejda. U meta kont nitlaq minn għandhom, kont ninżal għand Pawlu Sejken l-imsejda. Kellu l-ħanut għanneja Bawt, Very Road 62 msejda. Kellu l-ħanut għanneja Bar, Very Road 62 l-imsejda. Insomma, u meta kien jgħidlej attent, simbekem. Qabbel dej, u darba qabbel. Kien jagħti gas experience. Kien jagħti gasi, u talabni taqbila fuq orqa u fuq qamħa. Insomma, u meta talabili taqbila għalli dawn qribsin u ma tajdhomx. U jinda Pawlu kont ngħidlu intoqgħod fuq il-bank bil-qiegħda fejn il-ħanut. U jien se nqabbilhom lok minn ġewwa. U meta kien talabhom li jiena daw it-taqbiliet għandi żammejthom ġew moħħi, kien għalli fuq il-qorqa. U jena mintlu hekk, għatlu kont jabbem tarqa fejdej, sebt kantona tajtu l-forqa, u kont qed niġri wara t-tifel minn saqqa jan għalat l-qorqa, tal il-proset. Mbaq għalli joqsu kora da Pawlu Sejken għal-effillu, ġindem kont nkun mija, unu xsebu, sal-mew tiġifiri u ġrejt biħan t-tabib, u l-maħx l-għannejjen, dejjem rittu. Insomma, kont talabni ta' dej tal-qamħa, u jena għatlu kont jabbem masqa fejdej, miexi xajra nazar xi qamħa, u dak wiċċek iġbaħ il-loħ tijax mill-bodet tija l-amħa. Tal il-proset u koll. U dem kont ikun ma' Pawlu. Kanna kan forħan u tindoqqu zigarelli u namlu. Pero dak ikun ġa fejk. Dem twadda bil-qoddim. Mbagħad fis-75 kien hemm ċertu wieħed George Karmlu Aquilina, hemm laqqam bin-nofs il-lejn. Jitlaw staris, sa? L-ummejjet. Dak George. George. Kien jgħid li ejja wara knisja ta' Ħarqormi. Number 4. San George. Staqsi fej San George, Ħarqormi. Staqsi fej għod il-nofs il-lejn, u kont immur. Jenu kien daħħanni jem, jew kellu salottek, u kien jgħod jikkorda, u kien jgħadli għanni jem, u għanni jew, u mġejt. U kont neħdu mija inġerri l-emmulaw. U kont namela mal-Grixu, Gianni Borċ, tajjeb ħafna, u dawk. Ġifiru dejjem biex il-qoddim, u dakar ma nofs il-lej kien jgħadli tannej, tajjeb u tkun mill-lajja. U bdejt umbat. Umbat Pawlu nġabar waqaf, ġifiri, għajt ma dar raġel. Mazeppi? Giuseppe da Sika, għannej bravu, għannej maruf, ma kolħat, ġifiri, u bqajt namela miegħu. Għattifem, u għandi namela miegħu sallum. Bek tal-lentet. Għattifem, ġifiri, iktar tjebt. U għanna naħdu pieċirek, insomma, namel il-serati, da fej kunem tifel sejaqbat janna nimbuttaħ biex nimġifiri għad bulura, ejja miħaj ta' jem, sana reġima stess, għannejna ħarqor miftar kaċċaturi, u kienem mara daħkannija ta' għanni daċ kem tatna pieċir minn ħarqormi, l-ordes, għanda t-tfal tifej smunazju, janni u koll, insomma għanda pieċir u l-izgħej il-berat l-rani, kontila minn fejġolu l-ħarqormi, għalli smajt li għannit mara ma' għamatlu dik ta' għanna labor mliza u koll. Għalli laqqa ħamijaj. Fil-faddu l-għadu mur ta' tela. Laqqat li jajwa u laqqas għaddi li għaxi mara miskija. Pero għaw, sarena. U titħol, l-istess għazagri raġel għara, għaxu daqqela. Ġifiri, ta' għabbat mal-kiterru da. Insomma, jena dajem bdejt nimbot tal-qoddim. U dajem niġri f-serati li jumma serati ġifiri, speċjali. Fizmin is-sittinijiet jien kon zaħir. Uniġri fejken janni dar raġel, salvu raġel. Giuseppe tajt. Għazgo, Giuseppe ta' Sika. Giuseppe ta' Sika ju. Għattifem, ġifiri, fizmin salvu raġel, smajtu janni dan, għant Lucy għant Karmni. Ġifiri, għant il-xort li burzabbuġa fil-bitħa, kien janni miegħu da, mal-bambinu, mal-bis, ma' Pawlu l-għannej. Ġifiri, jena smajt l-lamlet u janni. Ġifiri, xuda mal-ħaċ. Bis. Tix jisimaw kissa tanni Mazeppi? Ejva. Għan nisimaw bicċa
u naraw daqxej waħda kem dak li ħajġi fatti issa. Ekku. Nisimgħu. Li kellek il-kamra fidek u ta' wiċċnat it-toħol tratti.
Lanen ifnof na barwegat Jom salinga Yedon bodnei Mela, emmek smajtu dik is-silta, nisma biċċorna ftit ieħor, u ta' min isemmi li l-kitaristi kienu Tony Farrugia prim kitarist, akkumpanjaw Kalġidon Vella ta' Mustaċċa u Willy Saliba ta' Black Soros. Issa ġus, aħna smajnikom tannu u tkellimtu fuq l-għana, fuq il-mewt, fuq kollox, u ħadd kollu titkellmu ftit ieħor. Imma l-għana dejjem hekk, dejjem biċċajt. Kelma żgħira għax qed jafas. Kont l-argumentu. Sewa ġifi s-suġġett. L-argument jisu jiġi waħdu l-argument. Ġifi s-suġġett ma tażlux minn qabel. Le, daka taqbat ġifieri. Ġili jkun hemm pereżempju meta jkun hemm bħal konkors hekk jeduna. Bħal ma taf inti ġili jtuna l-argument is-suġġett. Imma ġeneralment fil-ħwienet naqbdu nannu jiġi waħdu. Speċi l-għana minnu nifsu u imexxik mhux mexxi ħindi. Timxi mal-lantu ġveri. Franz, l-axar kelma għabin nisimaw t-tini taqsima tal-għannejtulna. Inti l-għana taħseb li għandu skop għazzazax? Jena naħseb li għandu skop. Ma l-għal fejzazax ma tanċiħtlu. Għax ma tanċiħtlu zzazax għal-raġuni li għax daqqa min jgħajtek u għara min jgħajtek għattifem jena għalija. Nħossom li għandhom jgħadu pjaċer pal ma għandu għana. U argument tajjeb li kalla li tridu nkomplu f'program tal-ġimgħa d-dieħla. Ħalli nisimgħu issa s-silta l-oħra li tkompli ma ta' qabilha.
Mela, emmek smajna l-axħar silda mill-lana ta' Franz Kassar il-Bloq u Giuseppe Meli ta' Sika. Kifetilkom daqqew ukoll Tony Farrugia pala prim u akkompanjaw Kalġidon Vella ta' Mustaċċa u L-Saliba tal-Beksaros. Nittama li ħattu goż dan il-programm u nistedinkom għal-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Grazzi. Smajtu Tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.